Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono flimkien maċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar żaru x-xogħlijiet li qed jiġu esebiti fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt bħala parti mit-tieni edizzjoni tal-Bjennale ta' Malta 2026. Fost oħrajn 12 il-ġbija ta' żwiemel fuq it-tila esebiti fl-Istalel. Preżenti wkoll żewġ artisti Maltini li qed jeżebixxu xogħolhom fil-Palazz tal-Gran Mastru u wieħed minn 11 il-sit amministrat minn Heritage Malta fejn qed isir il-Bjennale. F'kummenti ma' TVM News, il-professur Rif Il-Vella spjega kif xogħlu jesplora l-kunċett ta' demokrazija u kif dan qed jinbidel madwar id-dinja. Kelli reazzjonijiet pożittivi għax xogħol li qed nuri hawnhekk, ix-xogħol li qed nuri fil-fatt huwa xogħol li għamilt fi snin reċenti huwa serje ta' interni ta' parlamenti differenti minn pajjiżi differenti li l-aħħar wieħed li għamilt fil-fatt huwa il-Parlament l-Antik ta' Malta li kien propju fil-Palazz tal-Gran Mastru kif nafu li qed naraw fil-drawings hawnhekk juri il-parlamenti qisu f'stat ta' dilapidazzjoni. Qisu wara li mpinġihom u mbagħad nistejnihom jisna ntebbaħħom biex nuri li l-kunċett ta' demokrazija qed jinbidel madwar id-dinja. Min-naħa tiegħu l-artist Austin Camilleri għażel l-iskultura biex jesplora tema differenti. Din hija skultura arkitettura bażikament somewhere in between. Kull ma hija kappella żgħira, kappella mhux reliġjuża. Ħaffirt ġed il-ġebla ġuf vojt. Din hija l-5 ġimgħa tal-Bjennale ta' Malta 2026 li se jibqa' miftuħ għall pubbliku f'diversi siti madwar Malta sal-aħħar ta' Mejju.